Ġie rrappurtat li l-Pulizija qed tinvestiga qassis li allegatament seraq relikwa minn knisja fl-Isla is-Sibt li għadda. Dun Entru Borġ allegatament seraq relikwa ta' San Filippo Neri li kienet fis-sagristija fil-Knisja tal-Porto Salvo fl-Isla. Qed jiġi rrappurtat li wara li qaddes f'din il-Knisja, Dun Entru Borġ telaq mis-sagristija b'basket li fih kien hemm kaxxa ta' ħġieġ ir-relikwa. Allegatament huwa ħalla din ir-relikwa fil-basket fil-karozza tiegħu u mar jiekol ma' grupp ta' ħbieb. Xi ħadd induna li kien naqas dan l-artifatt li ilu mill-bidu tas-seklu 20 f'din il-Knisja u għafża lis-Salesjani li amministraw din il-Knisja. Skont The Times kellim mal-Kurja qal li dan il-membru tal-kleru ingħata il-lif amministrattiv sakemm ikunu għaddejjin il-proċeduri. Dun Entru Borġ kien kuratur tal-Kappella tas-Samra fil-Ħamrun u t-tmexxija ta' din il-kappella għaddiet f'idej l-Arċipriet ta' San Gejtanu fil-Ħamrun.